Malta żagħżugħa tfisser viżjoni triq tfassil ta' pjan politiku biħsibijiet u kapaċitajiet maqudin sabiex iżommu lill-persuna u lill-familji Maltin u Għawċin fiċ-ċentru tal-politika. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi-Kalaxxone matul it-tieni sessjoni tal-Kunsill Ġenerali kif insista illi l-kwalità tal-ħajja ma tinbeniex fuq ħidma illi twassal biex jistennew biss iċ-ċriki tal-qalba. Perċi-Kalaxxone saħaq illi l-kwalità tal-ħajja tinbet minn politika u tmixxija serja, onesta u integra. Iżda minflok fl-aħħar snin pajjiżna kellu jħabbat wiċċu ma' nuqqas serju ta' governanza tajba u livell qawwi ta' korruzzjoni fl-ogħla livelli tal-pajjiż. Fatti illi il-poplu qiegħed jinduna bihom u li qed jurtawh. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi għal dawn in-nuqqasijiet qiegħed iħallas iċ-ċittadin permezz ta' waiting list kbira fl-isptar, nuqqas fl-infrastruttura u żgħażagħ illi jridu jitilqu mill-pajjiż. U insista illi pajjiżna ma jridx tieħel qalb, ma jridx korruzzjoni u medjokrità, imma tama u enerġija. Din ħbieb hija l-Malta li aħna lkoll naspiraw għaliha. Din hija l-Malta li aħna lkoll għandna responsabilità kbira li naħdmu għaliha. Din hija l-Malta li aħna lkoll impenjati bil-ħiliet, bl-enerġiji, bl-idejat u bil-ħsibijiet diversi tagħna lkoll infasslu u natwaw. Malta żagħżugħa hija Malta li tħares il-qudiem b'ambizzjoni u determinazzjoni. Għaliex Malta żagħżugħa hija Malta rebbieħa. Fil-bidu ta' sessjoni li nfetħet mill-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Antony Sammut, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino insista illi minn dan il-Kunsill Ġenerali se jkun qed jiġi xpronat pjan għal pajjiżna għal Malta ġdida għal Malta żagħżugħa. U għasaħ illi ħafna mill-problemi li bħalissa tinħabnu wiċċna magħhom bħala poplu ħoloqhom il-Gvern stess u sostna illi minn ħoloq il-problemi ma jista' jkun qatt is-soluzzjoni għalihom. Michael Piccinino insista li l-Partit Nazzjonalista jitkellem b'mod mill-aktar ċar dwar il-viżjoni u l-pjan tiegħu għall-pajjiż li mhux riesa lejn tmiem taqtih il-qalb iżda lejn bidu ħini. Għalfej Malta żagħżugħa. Malta żagħżugħa għaliex bħalma żgħażagħ ikunu qegħdin jaraw x'ħajkomplu jistudjaw x'karriera ħajaqbdu għal pajjiżhom, daqstant ieħor illum pajjiżna għandu bżonn jagħmel dawk id-deċiżjonijiet. Pajjiżna llum 60 sena wara l-indipendenza, 50 sena wara li sirna Repubblika, qiegħed f'salib it-toroq. Qiegħed f'salib it-toroq għaliex qiegħed f'sitwazzjoni fejn iva irid jagħżel il-karrieri, l-industriji, s-setturi ekonomiċi li ħanieħdu għal dan il-pajjiż. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna ħadd tmexxija ġdida, mudell ekonomiku ġdid li jħares l-ambjent, turiżmu sostenibbli, kwalità tal-ħajja u Malta li tħares il-qudiem għal ġejjieni.